L-appell tagħna ħajkun illi il-mam għandha tikkonsidra illi l-azzjonijiet li tieħu ikunu meqjusin ma jkunux azzjonijiet li jippreġudikaw il-pożizzjoni tal-pazjenti. Għaliex il-pazjenti żgur li m'għandhomx l-ebda tort f'dawn it-tilwimiet ta' min wieħed isemmi illi il-gvern ilu jkaxkar saqajh biex jimplementa bisħieħ il-ftehim kollettiv illi sab lest li kien għadu kemm iffinalizzah il-Gvern Nazzjonalista fi frar tal-2013 ilu għalli l-aħħar sena u nofs issa ikkaxkar saqajh biex jimplementaha. Dak il-ftehim kollettiv jagħti mhux biss il-benefiċċji u l-kundizzjonijiet tax-xogħol li hemm bżonn li jingħataw lit-tobba għaliex huma għandhom rwol essenzjali fis-settur tas-saħħa f'pajjiżna, però wkoll joffri servizzi tas-saħħa ħafna aktar estensivi fosthom illi l-konsulenti fl-isptar Mater Dei jistgħu jibqgħu jaraw il-pazjenti sa 8 ta' filgħaxija, illi permezz tagħhom is-settur tas-saħħa jista' jmur l qudiem. Kif għamilna f'dal-aħħar xhur ressaqna, mhux biss tkellimna dwar politika ta' konsens, però aġixxejna b'dak il-mod. Aħna biħsiebna nibqgħu naġixxu b'dak il-mod, biħsiebna noħorġu b'iktar proposti, però il-konsens mhuwiex triq waħda, il-konsens ma jaħdimx one way, il-konsens jaħdem bejn żewġ partijiet, il-kelma minna l-ekwa konsens.